Il-parroċċa ta' San Bastian Matri fħal Ormi għandha pedestal li restawrat bħala parti minn proġett akbar ta' tiġdid u dan l-istazzjon segwa l-funzjoni fil-Knisja Arċipretali li matula dan ġie inawgurat. Ir-riċerkatur Vince Peresso spjeganna kif l-artist oriġinali kien Mariano Ġerada li fl-1797 kien ikkommissjonat dan ix-xogħol għall-parroċċa Żabbarija. Hemmhekk għamel 150 sena u wara l-gwerra fl-1944 il-pedestal kien mixli mill-istess parroċċa għal 12 lira. Wara l-gwerra mbagħad fl-1944 il-kappellan b'sajla Dunalwiċ b'sajla kien qed jaħseb biex jagħmel statwa titolari għal San Bastian li kienet lesta però ma kellix il-pedestal. Avviċina l-kappellan żarb ta' Żabbar li kellu dal-pedestal u xtraħ minn għandu b'12 lira. Imbagħad il-kappellan b'sajla għamel l-induratura, fil-fatt nefaq 35 lira biex għamel l-induratura. Aktar il-qudiem l-istatwa ta' San Sebastian ġiet indurata u l-pedestal kien twarrab. Il-kumpanija Atelier del Restauro ġiet fdata biex xogħol ta' restawru konservazzjoni. Tkellmet magħna Valentina Lupo li flimkien ma' Marija Garcia Zenzani ħadmu fuq il-konservazzjoni tiegħu. Spjegat kif il-pedestal instab fi stat strutturali tajjeb għalkemm id-deb kien iddeterjora xi ftit minħabba żmien li għamel merfuħ. U saret induratura b'deb simili għal dak illi sibna fuqu bit-teknika tal-water gilding. Il-lan finali kienu koll illi dan il-pedestal, peress huwa pedestal storiku huwa pedestal illi kien oriġinarjament ta' statwa importanti tal-Madonna ta' Grazzja ta' Żabbar, lan ukoll kien illi huwa il-pedestal għandu jibqa' jidher iż-żmien tiegħu. L-Arċiprid Dunew Karis Zammit fil-waqt li ringrazzja lil kull min kien involut semma wkoll kif issa dan il-pedestal se jitpoġġa taħt l-istatwa tal-Madonna tar-Rożarju li għadha tiġi maħduma. Il-parroċċa qed terġa' toħroġ il-glorja tiegħu hekk bir-restawr li għadha kif għamlet ħalli jintuża l-istatwa l-ġdida tal-Madonna tar-Rożarju illi qed ġiet ikkummissjonata lil Michael u Adonai Camilleri Kawki. Ovvjament dan il-mod anke wkoll il-parroċċa tagħti sinjal pożittiv hekk illi toss il-patrimonju tagħha, toss dak kollu li rċeviet minn ta' qabilna u li aħna llum fid-dover li nieħdu ħsiebu għalina u anke wkoll għal dawk li ġejjin warajna.